Aktar koppji issa jistgħu jsiru ġenituri hekk kif tħabbar li s-Servizz Nazzjonali tas-Saħħa se jibda jipprovdi l-faċilità sabiex persuni jkunu jistgħu jiffriżaw il-bajda u l-isperma biex jintużaw aktar il-qudiem fil-proċess tal-IVF. Ġie spjegat kif s'issa din il-faċilità kienet tingħata biss lil persuni għal raġunijiet mediċi filwaqt li tiġi estiża wkoll għal nisa ta' bejn 18 u l-34 sena u li potenzjalment jixtiequ jsiru ġenituri. Dawn issa jkunu jistgħu jagħmlu egg freezing u sperm freezing b'xejn permezz ta' servizz pubbliku għall-użu personali fil-futur bil-għan li jippreservaw il-fertilità tagħhom. Ħabbar dan il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela li spjega kif meta tavvanza l-età ir-rata ta' fertilità fin-nisa tonqos kontinwament. Huwa qal li dan ser jsir fil-qafas tal-liġi robusta u bir-regolamenti u l-kontroll tal-Awtorità għall protezzjoni tal-embrijun. Għaliex aħna nafu li kull sena li tgħaddi fil-ħajja riproduttiva tagħna, il-potenzjal li ikollna ewlied b'mod naturali dejjem tonqos. Jiġifieri din hija inizjattiva favur il-ħajja, favur il-familja, favur li nattakkaw u naqsu ir-rata ta' fertilità baxxa li għandna f'pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza, Rebecca Buttigieg, saħqet li b'din il-proċedura mhux se jkunu iffriżati embrijuni iżda se jiġu friżati biss il-bajt u l-isperma separatament. Isejħed dan l-iżvilupp bħala dritt ġdid li bih il-faċilitajiet moderni li tipprovdi x-xjenza se jkunu disponibbli għal kulħadd u mhux biss għal dawk li jifilħu jħallsu għalih. Buttigieg qalet li din il-proċedura se ssaħħaħ il-flessibilità fl-ippjanar tal-familja u eventwalment ittejjeb ir-rata ta' fertilità. Illum qed nitkellmu dwar riforma oħra li se nkunu qed inniedu biex nassiguraw li dawk il-persuni li għandhom bejn 18 u l-34 sena ikollhom id-dritt li jkunu jistgħu jaċċessaw ix-xjenza li teżisti madwar id-dinja illi se jkun qed joffriha l-istat b'xejn sabiex nassiguraw li jkunu jistgħu jkollhom aktar suċċess meta jaslu biex ikollhom intervent tal-IVF u finalment ikollhom it-twelid tat-tarbija tagħhom.